Ftit ġimgħat ilu inti qed li Eċċellenza biex meta immur Ruma ma ninsaqat li jiena wilt San Pawl. Nistħajjel li meta qed li hekk trid tfakkarni l-ewwel nett li Pawlu ma għamel xejn biex jiltaqa' ma' Ġesu. U lanqas swewh l-opri tal-liġi li għamel, imma l-laqgħa tiegħu ma' Ġesu kienet b'inizjattiva divina. Kollox telaq minn qatt ta' mħabba ta' Ġesu lejn Pawlu. Jien dik nixtieq nagħmilha. Però naħseb li inti meta qed li hekk qedlu wkoll biex nagħmel bħall-Apostlu missierna ħalli nfittex inkun tajnuna għal Pietru. U b'għoża kbira illum insellmilkom bil-kliem tal-Qaddejs Ġwanni Pawlu T-tieni li fit-tmiem l-ewwel żjara li jagħmel fostna qabel ma telaq qalilna jien sejjer Ruma u lil Pietru ngħidlu li l-Knisja li waqqaf Pawlu għadha vibranti. Hekk ukoll se nagħmel jien. Meta niltaqa' ma' Pietru tal-lum u allura ma' Franġisku, jiena ħanejdlu li hawn f'pajjiżna hawn Knisja ħajja. U ser ngħidlu fittex ejja żurna għax hawn poplu li qed jistennik bil-ħerqa biex jilqek b'dirgħajh miftuħa. Amen.